kien ilu mit-23 ta' Deċembru tal-2008. raportat rapportat nieqes madwar xar wara bil-Pulizija jitolbu lajnuna tal-pubbliku tliet wara. Savior Peter Charles Buttiġiċ ta' 51 sena mill-qala Għawdex jirritorna d-dar. Sorsi f'Għawdex ikkonfermaw ma' One News li Buttiġiċ jirritorna nar l erba li għadda. l axar li rawħin nies kien f'Diċembru ta' 3 snin ilu, u kien kellem ma' fil-pjazza tal-qala u għal li jommu kienet 500 euro. Minn dakin għar il ma' aktar. Wara li jieb il-Pulizija bdiet fitċija għalih fejn stapli aktar x malta, li l-Italja, aktarx mar fejn oħtu li jasoru. Wara ftit jiem ġilura Malta, iżda baqaqat ma mar id-dar. id komplew anka f'Malta malta bil-Pulizija kienet ċerta li r-raġel għatma reġaħalla Malta. Iżda botiġieċ għetjajt li f'dan iż-żmien kollu u għakin għetjot f-post fisqalija.